Il-5 Ministri tal-Intern ta' Malta, l-Italja, Franza, il-Ġermanja u l-Finlandja qablu li l-kwistjoni tal-immigrazzjoni fil-Mediterran hemm bżonn li tkompli tiġi diskussa. Dan seħħ waqt summit li tlaqqa f'pajjiżna matul il-ġurnata ta' tnejn fil-Forti Sant'Angelo. Il-ftehim li waslu għalih dawn l-Istati membri se jkun qed jitressa quddiem il-Ministri tal-Intern l-oħra tal-Unjoni Ewropea. Diskussjoni li se tkun qed issir fit-8 ta' Ottubru li ġej fil-Lussemburgu. Permezz ta' dan id-dokument, jekk jiġi aċċettat mill-maġġoranza tal-Ministri, ikun jista' jitpoġġa dak li hemm miktub fil-prattika u finalment isir magħruf kemm se jkun hemm pajjiżi li se jipparteċipaw fejn għandu x'jaqsam il-waslit tal-immigranti u rilokazzjoni, speċjalment fil-pajjiż fejn l-immigranti jkunu aktar minn numru ta' dak issetjat. Il-Ministri qablu wkoll li għandu jkun hemm regolamentazzjoni fir-rigward tal-bastimenti tal-NGOs fejn se jaraw li tingħata liċenzja lil dawk l-NGOs biss li kapaċi jagħmlu salvataġġ fuq il-baħar. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju Ewropew għall-Immigrazzjoni Dimitris Avramopoulos saħaq li issa huwa l-mument li jittieħdu deċiżjonijiet politiċi importanti u jkun hemm rieda politika min-naħa ta' kulħadd. Huwa qal li dak li ddiskutew huma soluzzjonijiet temporani fejn jispera li jkunu attwati wara qbil fil-Kunsill tal-Ministri li se jitlaqa' ix-xahar id-dieħel. Il-Ministru għall-Intern Taljan Luciana Lamorghese sostniet li dan huwa l-ewwel pass konkret lejn soluzzjoni għal problema tal-immigrazzjoni fil-Mediterran. Dan is-summit sar fid-dawl tal-fatt li f'pajjiżna mill-bidu tas-sena l-hawn daħlu madwar 1800 immigrant. Fl-aħħar xhur ittieħdu diversi inizjattivi biex jinstabu soluzzjonijiet fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni, speċjalment dwar l-immigranti abbord il-vapuri ta' għaqdiet mhux governattivi. Inizjattivi li issa rridu nistennew sa' Ottubru biex naraw se jidħlu fis-seħħ jew le.